F'intervista l-ħadd filgħodu fil-każin tal-Ażad fil-Belt Valletta, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ikkonferma li jagħti tax cuts inqas milli jagħti l-Gvern. Diġà ħriġna proposti li kieku l-Gvern implementhom kienu jkunu ħafna aħjar minn din. Ħriġna proposta tal-Parent to tax bracket fejn b'din it-tax bracket ġdida kieku l-Gvern implementa il-koppji Maltin u Awċin kien ikollhom 8,500 fil-but fuq it-tieni wilt. Ir-realtà hi li fil-budget imħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'Ottubru li għadda, il-Gvern jagħti tax cut lil ħaddiema ġenituri kollha kemm dawk bilt wieħed imma anke bit-tnejn. Iżda għal Alex Borg, dawk bilt wieħed iħallihom barra kif spjega dalgħodu, fejn nirrepeta dak li kien qal f'Settembru li jagħti tax cut lil ġenituri ħaddiema b'żewġ tfal biss. Min-naħa l-oħra, il-Gvern ta' żewġ tax cuts konsekuttivi, waħda l-ħaddiema kollha u oħra għal kull min għandu tfal. Intant Alex Borg kompla jfaħħar it-tim ta' grupp parlamentari tiegħu fosthom deputati bħalma huma Beppe Fenekadami u Carol Aquilina u qal li bihom irid imexxi l-pajjiż. Li xina kburi bil-grupp parlamentari illi għandu l-Partit Nazzjonalista. Matul l-intervista il-kap tal-Partit Nazzjonalista baqa' ma esprima l-ebda oppożizzjoni fuq il-kariga ta' Prim Imħallef, minkejja li skontu għandu aktar minn isem wieħed li lest jissottometti. Dan fi sfond ta' leaks u firda minn ġewwa fejn anki l-Gazzetta illum il-ħadd filgħodu ikkonfermat l-istejjer esklusivi ta' One News li lid-deputati tiegħu Alex Borg għalilhom biex jħallu fidu mingħajr ma semmilhom ismijiet. Jirriżulta li Borg qed joqgħod fuq il-parir ta' avukati viċin l-Aqda Repubblika, Edward De Bono u Jason Azzoppardi.